Offerta li ntgħażlet wara proċess ta' tender għal proġett ta' ċentru pubbliku ġdid tas-saħħa ġewwa Raħal Ġdid $3.6 miljun ogħla mill-irħas waħda li ġiet preżentata. Fid-dawl ta' dan 3 kumpaniji qed joġġezzjonaw għall-għażla li saret b'sorsi qrib The Times of Malta jiddikjaraw li dak li għaddej bħalissa huwa dikjarazzjoni ta' gwerra bl-oġġezzjonijiet tagħhom. Il-kumpaniji li qed joġġezzjonaw huma Egron Technoline JV, CMC di Ravenna u FMM Joint Venture li kellhom iħallsu €50,000 kull waħda biex irresqu l-protest tagħhom quddiem il-bord li analizza l-kuntratti pubbliċi. Huma qed jgħidu li l-esklużjoni tagħhom mit-tender kienet waħda illegali. L-għażla għal dan il-proġett waqgħet fuq konsorzju bl-isem ta' SPBB International JV li huwa ffurmat mill-kumpaniji Ray Vella & Company Limited, Pantalesco u Xapurġi. Dawn mistennija jieħdu xejn inqas minn €26 miljun biex iwettqu dan il-proġett. Fost dawn tispikka l-kumpanija Ray Vella & Company Limited li hija l-istess kumpanija involuta fil-bini tal-kwartieri ġenerali tal-Partit Laburista. Min-naħa l-oħra Xapurġi hija kumpanija Indjana li r-rabta tagħha ma' Malta idovuta għal fatt li ġiet stabbilita f'pajjiżna biex tibni l-faċilitajiet ippjanati minn Vitals Global Healthcare. Il-kumpaniji li resqu protest uffiċjali ġew esklużi mill-proċess għaliex skont il-bord tal-analiżi teknikament mhux konformi huma qed jitolbu li d-deċiżjoni kontrihom tkun annullata. Technoline Limited tilmenta li l-offerta ppreżentata minnha hi 16% irħas minn dik aċċettata. Il-fatt li din il-kumpanija hija teknikament mhux konformi jistona mal-fatt li l-istess Technoline ingħatat kuntratt esklusiv minn Vitals biex timmaniġġja l-provvista tal-apparat mediku kollu kif ukoll prodotti tal-farmaceutika għall-isptarijiet Keringrek, St. Luke's kif ukoll l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Fil-konfront ta' din il-kumpanija, il-bord tal-analiżi ddikjara li ma setgħetx tiġi aċċettata l-offerta tagħha għaliex espert tal-kumpanija għandu konflitt ta' interess peress li kien wieħed mill-persuni li ħolqu l-abbozz ta' tender. Iż-żewġ kumpaniji l-oħra li qed joġġezzjonaw għall-esklużjoni tagħhom iddikjaraw li ġew esklużi fuq premessi folozz. Iċ-ċentru tas-saħħa ġdid f'Raħal Ġdid kien ippjanat li jibda jopera sal-2020 iżda jirriżulta li diġà qiegħed sena blura fil-bini tiegħu. Dawn l-oġġezzjonijiet mistennija jkomplu jitfgħu il-proġett lura.